Il-kellima l-kompetittività u t-tkabbir ekonomiku tal-Partit Nazzjonalista Kristi De Bono iddikjarat li taqbel mal-mekkaniżmu preżenti ta' kif tinħadem iż-żieda għall-għoli tal-ħajja. Fi klima il-Gvern għandu jibqa' juża dan il-mekkaniżmu. Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista għall-Finanzi Tonio Fenek prova jattakka żieda maħduma skont il-mekkaniżmu tal-kola. Iżda Kristi De Bono qalet hekk. Jien naqbel li iva l-Gvern jimxi skont il-mekkaniżmu eżatt li bħalissa hemm u li dejjem kalkulaw ukoll fis-snin preċedenti. Dan il-mekkaniżmu ilu jeżisti mill-1990 u tul is-snin offra stabilità għas-settur tal-impjiegi, anke jekk kien hemm okkażjonijiet fejn seta' ma ntoġobx minn naħa jew oħra tal-interessi fil-qasam tax-xogħol. Minkejja li l-imsieħba soċjali jemmnu li dan il-mekkaniżmu fiss għandu jibqa' fis-seħħ, il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li l-Gvern mhux se jkun qed jinsa lil min għadu jħoss l-għafsa tal-għoli tal-ħajja. Kejja il-fatt li l-għoli tal-ħajja matul is-sena li għaddiet żdied brata ferm inqas mis-snin ta' qabel, ma nistax naħseb li għax l-istatistika tgħid li hekk dawn il-familji ħajkunu kuntenti, anzi irrid nara li nwiżżunhom iktar, irridu naraw li ngħinuhom lil dawn il-familji. Il-Prim Ministru Muscat fakkar ukoll kif meta l-Partit Nazzjonalista jiftaħar li fi żmien tiegħu iż-żieda kienet aktar ikun qed jammetti li taħtu kien hemm rata qawwija ta' inflazzjoni. Żied ukoll li meta skont il-mekkaniżmu tal-kola il-ħaddiem ingħata €16 ċenteżmu żieda, il-Ministri tal-Gvern Nazzjonalista għażlu li jieħdu €500 fil-ġimgħa għalihom infushom.